Tliet Tenuri Maltin ser jingħaqdu f'kunċert wieħed fi Pjazza San Ġorġ il-Belt, dan f'kunċert imtella mill-Aġenzija Kulturali għall-Belt Valletta li ser isir nhar is-Sibt 9 ta' Ottubru. Il-ċemen tal-Aġenzija Jason Micallef stqarr kif dan il-kunċert ser jiftaħ programm kulturali għax-xahrejn li ġejjin. Hija l-ewwel attività jekk tista' hekk tgħidilha meqjusa bħala tal-massa organizzata mill-Aġenzija Kulturali għall-Belt Valletta f'ħafna u ħafna xhur. Naturalment kuntenti ħafna wkoll li ħloqna dal-programm kulturali għax-xahrejn li ġejjin taħt it-titlu ta' Operandi Situ. Ħaniftħu bil-kbir Nico Darmanin, Zammit Stevens u Alan Sciberras li se jkunu qegħdin jagħtu hawnhekk kunċert mill-isbaħ. Is-Sibt li ġej fit-8:30 ta' filgħaxija fi Pjazza San Ġorġ bl-ħlas għall-pubbliku. Il-Ministru għall-Kultura José Herrera stqarr li kunċert bħal dan ikompli jżid l-attività kulturali fil-kapitali. It-Tliet Tenuri Nico Darmanin, Zammit Stevens u Alan Sciberras stqarrew kif huwa pożittiv immens li l-biljetti li ġanħatfu kollha. Ħanwasslu l-lingwa li hija universali, l-mużika, b'siltiet mill-isbaħ operistiċi kif ukoll dawk napletani, kompożituri ta' tista' tgħid minn Puccini sa Verdi sa Donizetti u nisperaw li l-messaġġ tal-mużika jintlaħaq sew mill-udjenza. F'konferenza l-aħbarijiet fi Pjazza San Ġorġ ma setax jonqos li Tliet Tenuri jagħtu toma żgħira ta' dak li ser jisimgħu dawk li ser jattendu. Nel sogno mio rimani tu.